Nilala bifer hinkantau, Anya taratil hai, Nanulin mulei, Hades uudimo, Glifer hutamaf abna, Hananu Anya tida, tida Isitis semaulat, Nilala bilfer inkantaw, Anya taratil hay, Nannudil mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġesu nixtieqilkom l-odwa tajba, illum is-16 ta' Lulju u l-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Verġna Mqazza Marija tal-Karmelu. Kif nafu l-olja tal-Karmelu jew il-muntanja tal-Karmelu hija marbuta mal-profet Elija li fuqha huwa ġab saffa lill-Iżrael mill-adorazzjoni tal-allat pagani. Però d-devozzjoni lejn Omna Marija tal-Karmelu tmurrula seklu 12 meta grupp tarħieb naqdu flimkien u fuq dejn il-olja ffurmaw grupp ta' ħajja monasteru ta' ħajja kontemplattiva li jumbat ċerret id-devozzjoni lejn Omna Marija tal-Karmelu mad-dinja kollha. Ejjew nitolbu biex il-mulej jibierek il-Knisja, hekk biex il-Knisja taraf Marija dak li tittama li tkun fis-saltna tas-smewiet kif nisimgħu ta' sikwit anke fil-liturġija. Marija hija dejk li aħna inħarsu lejha, nitolbuha biex insiru dejjem nixbħuha aktar kemm fuq bażi individwali u kemm bħala Knisja. Aħna msejħejn ninsiru nixbħu din l-om tagħna tas-sema. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej. Iben Alla li twilit minn verġni u sirt ħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmejn, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Marija Nazzareno u l-mejtin kollha tal-familja mifsud. Nitolbu. Għamel mulej lill-Verġni Glorjuża Marija Ommu Sultana tal-Karmelu tidħol għalina quddiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex Filena bint Sion. Għali xarani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira tal-ġnus jinaqdu ta' kinar mal-mulej. U huma jkunu l-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu iskit quddiem il-mulej intom il-ħajjin kollha għax stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu
Is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem, kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżaw minnu. U wera l-qawwa ta' drijaw xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Is-setana. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Ħalma wiegħed lil missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Is-setani. Alleluja. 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 Hinja dawk li jisimaw il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Kif kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu ħutu u waqfu barra u fitxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu, ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżdu wieġeb lil dak li kellmu qallu, min hi ommi? Min huma ħuti? Imbagħad mett idu lejn id-dixxipli tiegħu u qal, dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missier li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kemm il-darba fil-ħajja tagħna eżisħuti forsi sibna ruħna f'xi ċirkustanza fejn ftemna ħażejn. Qedna ħaġa minn għalina ridna nifmu mod u forsi minn semana fem differenti jew fem bil-maqlub. Ma nieħdux gost u xek la meta ħadd ieħor jifhimna ħażejn. Waqqas meta nifmu ħażejn lil ħadd ieħor aħna. Il-qari tal-Evanġelju tal-lum eżisħuti jista' jiftijem ħażejn, jista' jiftijem b'mod negattiv, jista' jiftijem li Ġesu kważi qiegħed ibaxxija lill-ommu. Mela x'imkien ieħor Vanġelu ieħor jgħidilna li kienet ġriet li xnija li Ġesu tilef moħħu mix-xajta. U x'aktarx li jom Ġesu u qrabatu marru jfittxuh minħabba fekk. Għax ix-xitan eżisħuti jagħmel minn kollox biex itelfu lil Ġesu. Mhux biss bil-persekuzzjoni li jagħmlulu l-Lowt eżisħuti, imma wkoll pereżempju waħda minnhom hija dejn li xerdu x-xnija li Ġesu kien tilef moħħu. Forsi din ma tantx nafu imma l-Vanġelu minnhom jgħidilna dejn u x'hekk. U allura Ġesu u qrabatu marru jfittxuh u sabuh jippritka. U xi ħadd qallu hawn ommok u ħutek qed ifittxuk. U Ġesu qalilna tagħlima li hija inkredibbli, min huma ommi u ħuti? Dawn naru ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missier li hu fis-smawiet, dan huwa ħija u oħti u ommi. Ktiftakru fil-Vanġelu tal-ħadd li għadda jew il-qari tal-Vanġelu tal-ħadd li għadda tal-bidwi li ħareġ jiżra.
kien hemm 3 kelmiet eżis ħuti li ma rridux ninsewhom fil-Vanġelu. Min jisma' il-kelma, min jifhimha il-kelma u min jgħixha. Dawn it-3 kelmiet ma jistgħux jinfirdu minn xulxejn eżis ħuti ta'. Biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu rrida tal-Alla rridu jkunu 3. Inkun lest li nisma', infittex li nifhem. U hawnhekk ta' min nistaqsu lilna nfusna eżis ħuti kemm infittxu gruppi, kemm infittxu laqat, kemm infittxu prietki, kemm infittxu kodba li jgħinuna nifhmu l-kelma tal-Alla. Jew Alla ħares qatt jixirqilna dik il-kundanna ta' Ġesu li jagħmel lil ħafna biex iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jiġrix li jbidlu ħajjithom u nfejjaqhom. In-nisrani li jisma' l-kelma minn waħda tidħol minn l-oħra toħroġ u ma jimpurtax fehem jew le hekk qisu ta' eżis ħuti. Kemm għandna entużjażmu għall-kelma tal-Alla. Jekk jiġi jkellmek xi ħadd li inti tqisu importanti għalik. Ħanejt il-Papa, ħanejt plejer tal-futbol bħalissa famuż. Kemm toqgħod attent x'jgħidlek? Kemm għandna l-istess eżis ħuti entużjażmu li nkun naf xi jrid jgħidli l-mulej. X'jgħidli, nifhem sewwa x'jgħidli biex inkun nista' ngħix dak li jgħidli eżis ħuti. U għalhekk imbagħad eżis ħuti Ġesu darb'oħra qalilna min jisma' dan kliemi u jagħmel dak li qed ngħid jien jixbaħ il-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat, niżlet ix-xita qamu l-irwiefen ġew il-widien u ħabtu fuq dik id-dar u ma ġarfuhiex, imma bil-maqlub min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx dak li qed ngħid jien jixbaħ il-bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel, niżlet ix-xita qamu l-irwiefen ġew il-widien ħabtu fuq dik id-dar u ġarfuha u kbira kienet il-qerda tagħha eżis ħuti. Allura kemm għandna bżonn aħna ta' bilħaq il-kelma tal-Alla nisimgħuha, infittxu li nifhmuha sew biex inkunu nistgħu ngħixuha. In-nisrani m'għandux ikun nisrani tal-paroli. In-nisrani għandu jkun nisrani tal-fatti ta' kif jgħix. L-ikbar priedka tan-nisrani mhijiex din li qed nagħmel jien hawnhekk. L-ikbar priedka tan-nisrani hija ħajtu, hija kif jgħix eżis ħuti. U allura nerġgħu niġu għal Omna Marija llum qed nagħmlu l-festa tal-Karmelu. Ġesu kien qed ibaxxir lill-Omm u laqqas xejn bil-maqlub. Ġesu tafu x'qed jgħidilna? Qed jgħidilna l-ewwel qabel kollox Ommi hija mbierka, Ommi hija kbira. Għax il-kelma tal-Alla nistejta f'qalba, f'ruħħa l-ewwel. Imbagħad nistejta fil-ġuf tagħha, anzi setet nissilha fil-ġuf tagħha għax il-kelma tal-Alla nistejta f'moħħha u f'qalba l-ewwel. U x'hekk eżis ħuti. Mela min jista' jkun ta' eżempju ikbar minn Omna Marija għalina? Eżis ħutija li l-kelma tal-Alla mexetix bil-paroli. Ftit insibu x'qalet Omna Marija fil-Vanġelu, nsibu ftit imma mhux ħafna. Ma bil-fatti kemm tgħallimna eżis ħuti. Kull meta Omna Marija tissemma jew tisma' l-kelma tal-Alla jew tgħixha. Innutaw ftit, jew tismagħha jew tgħixha t-tnejn li huma eżis ħuti. U allura x'eżempju kbir għalina eżis ħuti. Kemm għandna bżonn nixbħuha lil din l-Omm tagħna tas-sema jekk irridu nkunu nsara veri. Insara mhux bħal dak il-melħ li qata, jew bħal dak id-dawl moħbi, dawk insara ta' biċċajt. Ejjew nkunu nsara bħal Omna Marija. Insara li l-fidi tagħna timbena fuq is-smigħ tal-kelma, fuq ix-xewqa u l-impenn tagħna li nifhmuha sew u fuq kollox li ngħixuha fil-prattika biex hekk darna nibnuha fuq il-blat, fuq il-blata li hu Ġesu. Marija hija eżempju ta' safa u fidi li lejh għandu jħares kulħadd ma' qudiem magħha fit-talb bħall-apostli fiċ-ċenaklu inresqu quddiem il-mulej il-bżonnijiet tagħna aħna u ngħidu tidħol għalina quddiemek mulej l-Omm qaddisa tiegħek flimkien. Tidħol għalina quddiemek mulej l-Omm qaddisa tiegħek sabiex fil-Knisja l-persuni konsagrati
jiskopru kuljum il-ġmiel tal-vokazzjoni li rċevew u l-fekondità spiritwali tal-għotja tagħhom. Nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej l-om qaddisa tiegħek sabiex dawk li għandhom xi seta fid-dinja ikollhom rieda ta' fehma tajba. Nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej l-om qaddisa tiegħek sabiex narfu nwasslu lil Kristu lil min qiegħed ibati u lil min qed ifittex bla ma jaf. Nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej l-om qaddisa tiegħek sabiex il-kelma tiegħek tinżel fil-fond tal-qalb tagħna u tġeddet ħajjitna. Nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej l-om qaddisa tiegħek. Mulej Ġesu ngħidulek grazzi llum il-ħamejs li bqajt magħna fl-Ewkaristija mulej. Min sa jselmanna kelma li salvak ma tkunx int, mod speċjali fl-Ewkaristija li tatina lilek innifsek fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħek mulej. Nitolbuk għal dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, għal vokazzjonijiet, nitolbuk għal familji tagħna li jeħtieġilhom ikunu għar tammiela mulej li fijin tista' tiżra żerija tal-kelma u l-vokazzjoni u l-vokazzjonijiet. Nitolbuk mulej għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbuk għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom mulej. Nitolbuk għal dawk li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja taqtih ta' qalb biex ma jaqtawx qalbhom, biex jikbru fil-fidi tagħhom fejk u biex jisibu l-imħabba u l-attenzjoni tal-komunità nisranija tagħna. Ħanieqfu ftejtu fiskiet lil mulej noffrulu t-talba tagħna minn id-dejn l-om tagħna tas-sema. Aħna u namlu t-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija tal-Għolja tal-Karmelu. Amen mulej li bit-talb tagħha għalina aħna l-koll jistħoq inna naslu sal-quċċata vera tagħna Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Nofru dan mulej hobsum bit mulej danatu hobsum bit mulej il-qadan darigata hobsum bit Rigata hobsum bit il-fehtana l-lum mulej malem tana l-lum mulej ħajjitna l-lum mulej Marigata hobsum bit Marigata hobsum bit. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier jista' kollox. Bil-qima kollha noffrulek mulej dawn id-doni fit-tifkira solenni tal-Verġni Mqaddsa Marija biex waqt li nsiru nixbkuha fl-imħabba tagħha għal qadi tiegħek jistħoq ilna nissieħbu dejjem aktar fil-qrejb fl-opra tal-fidwa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr, u nfaħruk, imberkuk, u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija tal-Karmelu. Ilaqet il-kelma tiegħek u ħarsita f'qalba marbuta b'mod tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa
issieħbet fit-talb mal-apostli tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu. Bħala l-om spiritwali tal-bnedmin kollha tieħu ħsieb b'imħabba ta' il-kotra ta' wlieda u għalina sinjal ta' faraġ u ta' tama żgura fi triqitna lejn is-sema sa ma naslu għal glorja tas-sebħ tiegħek. Fija bħal eżempju l-aktar safi u perfett nikkontemplaw bil-ferħ dak li nixtiequ nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u bla eda intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej, fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem għaddas ta' Sidna Ġesu. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbiħ ta' ħutna Marija Nazzareno u l-mejtin kollha tal-familja mifsud. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa hekk narfu eżisħuti li l-frott mena l-kelma Alla tinżera fina, nifmuha sew u ngħixuha tagħti l-frott. Fil-kelma Alla kull meta nitkellmu mill-frott nifmu l-imħabba tagħna lejn xulxejn eżisħuti kif nużaw il-sienna. Kemm nuru mħabba lejn xulxejn, kemm nuru attenzjoni lejn xulxejn, kemm nuru ħniena ma' xulxejn. Eżisħuti, wara kollox il-mulej fuq hekk għad jiġġudikana.
Ejjew għalhekk waqt li ngħidu t-talba tal-missierna ngħiduha bil-qalb, ma fuq kollox ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. Wala ddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trejt fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi ħenna għalina. Ħaruf Talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dadu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol dak is-saqf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni ħajja. Dem ta' Kristu jħarisni ħajja ta' dejjem. Irai usitian unint mulei, dat hashtag nistri, vistrim, meshini halli, dawani fitri, litwasal alfe. بلات من مدواري رسئي لاميت المال ما ينبقى نتما في عشد السلطان لبدريك ستان تهلسني من كل تجري انت معتني مولاي بلك تسمويت سوقت فوق الزيت عديس هالينا
imhabti bishri nisri halkur zmin bisrim. Ħanajdulu grazzi Jeżus ħuti għall-Ewkaristija lil-mulej. Tanti ħobna li mhux biss tagħna d-don tal-ħajja, id-don ta' kull ma għandna bżonn, ma jagħtina lilu nnifsu għax fih biss insibu s-sens veru tal-ħajja tagħna. Ħanqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani. Fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, min ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex ma lanġli u l-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla mis-sir tagħna, itqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem mażis ta' ibnek, grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina, lilna, li konsagrajna ruħna għal qadi tal-Verġna Marija, twettaqna u twassalna biex inkunu nixbħuha fil-virtujiet tagħha bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa tlet Ave Marijiet fġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nitolbu l-ummu speċjali il-grazzja minn id-dejn Omna Marija li tidħol għalina biex insiru dejjem aktar nixbħuha, biex nkunu veri devoti tagħha mhux bil-kliem biss, imma fuq kollox bħajjitna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Infaru lil Marija, tal-Alla u ta' bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-freħ ta' qlub safi. Marija ħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbu.